Il-vittma ta' sparatura fir-Rabat li seħħet 4 snin ilu ammettiet li gidbet quddiem il-qorti bilan li żomm moħbija relazzjoni li kellha barra iż-żwieġ. Il-vittma qalet li aġixxiet hekk għaliex stħat tajt il-verità dwar din ir-relazzjoni. Maria Kutajjar għamlet din l-ammissjoni meta l-ġimgħa filgħodu kompla l-ġuri kontra Carmel Kutajjar. Eks kun tistabli ta' 51 sena li qed ikun akkużat bl-attentat ta' qtil ta' martu. Fix-xhieda l-avukat difensur iffaċċja l-mara bl-użu tat-tieni mobile, xi ħaġa li hi kienet qalet li għamlet biex iżomm il-messaġġi li jibatilha żewġha. Hawn l-avukat rala messaġġ b'konnotazzjonijiet sesswali, messaġġ ta' raġel li jrid ikollu x'jaqsam magħha sesswalment. Għal-mistoqsijiet ta' membri mill-ġurija, il-mara ammettiet li kienet bdiet ir-relazzjoni 10 xhur qabel seħħ il-każ meta kienet għadha d-dar ma' żewġha. Il-mara marret ma' wlieda bniet f'dar Merħba Bik xarejn qabel l-inċident. Ir-raġel kien joqgħod ftit bogħod mill-post tax-xogħol tagħha fir-Rabat, tant li ntefa' dawl fuq u peress li ftit wara li seħħet l-isparatura batilha messaġġ jekk hux qed tisma' l-għajjat. Intant il-mara fissret kif kienet vittma ta' vjolenza li r-raġel qatt ma wriha rispett anke meta kienet tipprova togħġbu f'kollox. Iddeskrivitu bħala perfezzjonist ossessjonat, tant li bilkemm setgħet tiċċaqlaq.